Is-swar tal-belt l-antika tal-Imdina flimkien mal-karozzi antiki li pparteċipaw fl-Imdina Grandprix offrew attrazzjoni liema bħala matul tmiem din il-ġimgħa. Għandek karozzi antiki u għandek il-baxxins l-Imdina, so oġġettwiet li għandek taħlita ta' ġiex affarijiet f'daqqa. Imbagħad ovvjament għandek it-trek. Tkellimna mas-sidien tal-karozzi dwar id-dedikazzjoni sabiex iżommu karozza li jkunu għaddew is-snin minn fuqha f'kundizzjoni eċċellenti. Bħala manutenzjoni fiha ħafna, għax di ma kienx fi żmienha ma kienx karozza ta' tliela. Allura billi aħna ntelqu bihom imorru ħafna affarijiet. Ħafna jaħsbu li sabiex karozza tikkompeti f'tellieqa bħal-Imdina Grandprix trid modifikazzjoni kbira. Iżda dwar dan tkellimna ma' Ġonitina Kolina, sit ta' karozza tal-1969. Il-karozza qatt ma minniela xejn, ġifieri għadha oriġinali bħalma ħarġet mill-fabbrika. Allura ċertu parts tittieħu daqsxejn iktar ħsiebhom. Fl-edizzjoni ta' din is-sena Spikkaw ġmielu ta' karozzi ta' Qabel Il-Gwerra li minkejja żmien li għadda minn fuqhom għadhom f'kundizzjoni eċċellenti li jikkompetu ma' karozzi oħra. Iżda dawn jistgħu b'ċertu galbu u tattika differenti mis-soltu. Il-gerijiet mhumiex sinkromex li tieħu iktar gerijiet kif tużhom daqsxejn delikati, kull darba tmur għal free u terġa' taqleb minn ger għal free, minn free għal ger kull darba.